Aktar aħbarijiet inkoraġġanti fis-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna hekk kif fl-aħħar bulettin mediku is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li fl-aħħar 24 siegħa kien hemm 24 persuna oħra li fiequ, fosthom persuna li għandha l fuq minn 80 sena. L-ewwel aħbar tajba li għandna hija li għandna 24 persuna oħra li issa fieq, allura hemmhekk aħna issa għandna 150 persuna mit-total ta' każijiet li kellna li issa fiequ. Barra minn hekk fl-aħħar sigħat saru 726 test li minnhom ħarġu 12 pożittivi, fosthom żewġ gruppi ta' individwi, wieħed ta' 3 u ieħor ta' 2 li persuna minnhom għandha 81 sena. Kif ukoll Maltija ta' 27 sena, raġel ta' 38 sena mill-Etjopja li jgħix fil-komunità ma' 4 persuni oħra, Indjan ta' 50 sena li jgħix u jaħdem Malta, Sirjan ta' 33 sena li jgħix waħdu u 3 persuni miċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar fejn qed isir random testing. Issa n-numru ta' każi pożittivi f'Ħalfar telgħu għal 41. Iċ-ċentru kien ingħalaq fi kwarantina ma li ġew irreġistrati l-ewwel każi. Fi taqsima tal-kura intensiva għad hemm pazjent wieħed li issa ilu rikoverat għal diversi ġimgħat. Ir-raġel għadu fuq ventilator u l-qagħda tiegħu baqgħet stabbli. In-numru totali ta' każi reġistrati pożittivi f'pajjiżna sa issa hu ta' 443. Iżda meta wieħed inaqqas il-150 persuna li fiequ u 3 fatalitajiet li kellna, iniżżel il-każi attivi għal 290. Sa mill-ewwel każi reġistrati żdiedu s-sintomi li jistgħu jkunu indikattivi tal-virus biex issa jinkludu deni u ġieħ fil-ġogi, ejja, sola u tuħ ta' nifs, imnieħer iqattar, griżmejn juġaw u ġieħ ta' ras, nuqqas ta' toma u xam, nuqqas ta' aptit u anke remettar. Il-Professur Gauci għal darb'oħra appellat biex kull min għandu wieħed jew aktar minn dawn is-sintomi iċempel fuq il-helpline 111 ħalli jingħata appuntament għal swab test. Sa dan it-tant fl-isfond ta' numru ta' każi li qed ivarjaw minn 1 għal 2 għal 12, l-appell tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ma jinbidilx, anzi jibqa' wieħed ta' kawtela. Importanti ħafna li xorta nibqgħu insegwu l-istruzzjonijiet ta' social distancing, l-istruzzjonijiet li jekk m'għandniex għalfejn noħorġu ma noħorġux. Charmaine Gauci konfermat li pajjiżna bħalissa qed janalizza kampjuni differenti ta' testijiet li jeżaminaw l-antibodies fid-demm. Dan hekk kif l-antibodies minn pazjenti li jkunu fiequ jistgħu jiġu konsidrati bħala trattament għal pazjenti infettati bil-coronavirus.